Carlos Desira ta' 23 sena mill-Kalkara, Abu Bakar Ibrahim Jabril, Niġerjan ta' 40 sena, Mugis Sule ta' 22 sena u Ilyasu Sejdo ta' 23 sena mill-Ghana inżammu arrestati wara li tresqu l-qorti u ġew akkużati bit-traffikar ta' droga. Il-Malti u n-Niġerjan ġew arrestati f'operazzjoni kbira tal-Pulizija fil-lejl ta' bejn il-ħamis u l-ġimgħa f'operazzjoni kbira f'Remissa fit-triq it-Tiġrija fil-Marsa. Fil-qorti ġie spjegat li meta l-Pulizija daħlu fir-Remissa, iż-żewġ tirġiel deru jaqbżu qoli ta' $1 nofs fis-sqaq. Minħabba f'hekk iż-żewġ akkużati kellhom jittieħdu l-isptar Mater Dei għall-kura. Fl-isqaq fejn instabu l-akkużati allegatament instabu ratas ta' droga. Il-prosekuzzjoni spjegat li fir-Remissa instabu 140 qartas eroina, 230 qartas kokaina u 30 qartas kannabis, kollha lesti għal-bejħ. Instabu wkoll €1,600 fi flus kontanti. Iż-żewġ akkużati wieġbu mhux ħatja tal-akkużi fil-konfront tagħhom u Carlos Desira talab għal-ħelsien mill-arrest. Wara li semmet is-sottomissjonijiet kollha, il-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest minħabba l-biża' ta' intralġ tal-provi. Il-qorti kkunsidrat ukoll li jista' jkun hemm terzi persuni involuti u ħarġet ordni ta' friżar tal-assi fil-konfront taż-żewġ akkużati. Intant, Mugis Sule u Ilyasu Sejdo mill-Ghana ġew arrestati waqt l-istess operazzjoni f'appartament fil-Marsa. Fil-qorti il-prosekuzzjoni spjegat li t-taqsima ta' kontra l-immigrazzjoni kienet qed idur ir-residenzi fit-triq is-Serkin u rat il-bibien u twieqi ta' appartament jingħalqu. Meta l-uffiċjali tal-pulizija ħabtu fuq il-bib ta' dan l-appartament, wieħed mill-akkużati tefa' basket mimli droga l-isfel u prova jaqbes qoli ta' $5. Fl-appartament instabu madwar 9 kilo kannabis u ratas tal-kannabis lesti biex jinbijaw ukoll u madwar €2,000 fi flus kontanti. Ġew elevati wkoll 40 mobile, kameras ta' sigurtà u oġġetti oħra marbuta ma' traffikar ta' droga u ma wieġbu mhux ħatja għall-akkużi miġjuba kontrihom.